L-ewwel 9 versi. Ġesu qiegħed fiċ-ċenaklu qed ikellem l-apostli miġburin miegħu fil-lejl ta' qabel ma bata u miet. U Ġesu jgħid hekk. Tħallux qalbkom tkun iddisturbata. Afdaw falla, afdaw ukoll fija. F'dar missieri hemm ħafna ammajjar, ħafna kmamar. Kieku ma kienx hekk, kont ngħidilkom li sejjer nipprepara post għalikom. U jekk imur nipprepara post għalikom, nerġa' niġi u għad nirċevikom għand innifsi. Sabiex fejn inkun jien, intom tkunu wkoll. U fejn sejjer jien tafuha triq għalem. Tumas qallu Sid, ma nafux fejn sejjer, kif nistgħu nkunu nafu triq? Ġesu qallu jiena hu t-triq u l-verità u l-ħajja. Ħadd ma jiġi għand il-missier ħlief permezz tiegħi. Kieku kontu tafuni, kontu tkunu tafu wkoll il-missieri. U minn issa tafuh u rajtuh. Filippu qallu Sid, urina l-missier u jkun suffiċjenti għalina, biżżejjed għalina. Ġesu qallu li daqshekk żmien magħkom jien u frattant ma sirtx tafni Filippu. Min ra lili ra lill-missier. Kif tajt int urina l-missier? Meta tiltaqa' ma' xi ħadd fit-triq, tgħidluha kif aħna ġbin fejn sejjer. U din hija l-mistoqsija li nixtieq nagħmel dalgħodu. Fejn sejjer? Il-ħajja tiegħek sinifikat għandha. X'inhu l-għan, id-destin? Fejn sejjer? Ġesu jagħtina risposta għal din il-mistoqsija, però mbarrem risposti oħra. Per eżempju l-Induiżmu, reliġjon tal-Indja, iħarsu lejn il-ħajja bħala ċirku ta' ħajja u mewt u rinkarnazzjoni u ħajja u mewt. Ġifieri qegħdin iduru imma huma qed jaslu mkien. L-ateiżmu jgħallem mod ieħor, bażikament jgħidlek inti tisejjer imkien. Għax tgħix erba' ijiem u mbagħad tispiċċa ma tibqax teżisti iktar. Kristu jgħidilna le, it-triq tagħkom, il-ħajja tagħkom għandha bidu u għandha destinazzjoni, se taslu x'imkien. U d-destinazzjoni tagħkom hija waħda minn tnejn. F'post wieħed fil-Vanġelu jgħallem dwar il-dlamijiet ta' barra, it-telfin, l-infern, li hija xi ħaġa orribbli li taħseb fuqha. Ma hawnhekk lil dawk li huma tiegħu li jemmnu fih id-dixxipli tiegħu Ġesu jgħidilhom isma'. Id-destin tal-ħajja tagħkom huwa d-dar ta' missieri. U Ġesu qed jgħidilhom dan il-kliem għaliex f'dan il-mument id-dixxipli tiegħu kienu mħarbtin. Qalbhom kienet disturbata, kienu mfixkla. Ġesu kien għadu kemm qallhom illi se jkun ittratut, li se jkun miċħud, li se jbati, li se jitlaq, li ħajħallihom weħidhom. U allura minn issa l qudiem dawn id-dixxipli tiegħu kellhom ifendu għal rashom mingħajr il-preżenza tiegħu magħhom. U tifhimhom, qalbhom kienet imħawda. Ġesu qed jagħmilhom kuraġġ u essenzjalment jgħidilhom żewġ affarijiet. Intom temmnu falla li ma tarawx. Emmnu wkoll fija avolja jien se nitlaq u ma nkunx ħdejkom. Ibqgħu afdawni. U din hija xi ħaġa li aħna l-ġenituri kultant ngħidu lit-tfal tagħna żgħar. Ma jkunux qegħdin jifhmu għaliex u mhux għaliex. Tgħidulhom trust me, afdani, naf x'jien nagħmel. Xorta qed nieħu ħsiebkom, hemm qiegħed jien għalik. U l-ħajja tagħna f'din id-dinja hija waħda ta' fiduċja falla. Alla li ma narawx, imma xorta waħda fil-maltemp u fil-bnazzi aħna kapaċi ngħidu iva. Alla u l-blata soda tiegħi, Alla qed jieħu ħsiebi. Imma Ġesu wkoll jagħtihom tama li ma qalilhomx li f'din id-dinja kollox ħajġihom wartu żgħar fil-fatt ma kienx se jkun hekk. Imma qallhom li fl-aħħar mill-aħħar it-tmiem ħajkun tajjeb. Insejjer inħejji post għalikom. Jiena ħsejjer fid-dar ta' missieri. U
meta jasal iż-żmien jien nerġa' niġi għalikom u naħodkom fid-dar biex tkunu miegħi għal dejjem. Il-kunċett ta' dar kemm huwa sabiħ hux vera. Wara ġurnata xogħol pereżempju tiġi kollok ħażin, għajjien, mdejjaq, ħaġa waħda tkun trid. Xiex? Li mmur id-dar jew ġurnata ta' skola li tkun iebsa ħafna, fl-aħħar mill-aħħar trid tmur id-dar. Għaliex? Għaliex id-dar huwa l-post tal-mistrieħ, il-ken tiegħek, il-bejta tiegħek, fejn issib xtiekol, fejn issib xtixrob, fejn issib post fejn tistrieħ. Imma fuq kollox għajduli intom, għaliex id-dar hija dar daqshekk tiġbidna lejja, għaliex hemmhekk hemm il-maħbubin tagħna. Le? Dik hija l-attrazzjoni li għandha d-dar. Għaliex il-ġenna hija post sabiħ għalina xi ħaġa li nixtiequha? Għax hemmhekk hemm missierna. Missierna. Meta kont għadni żgħir forsi kelli jinnaf 6 snin, 8 snin, allura din nitkellmu 50 sena ilu, kont għamil ġurnata mal-kuġini fid-dar tagħhom ix-xara, il-Kortoll. U kont nieħu gost magħhom, u tija Rosa kienet vera mara tajba, u tiju Ġużi wkoll, u kont nieħu gost fid-dar tagħhom. Kien hemm fejn nilagħbu u niġru. U dakinhar kont se nagħmel sleepover. Dak iż-żmien ma konniex ngħidulha sleepover. Kont se norqod magħhom. Imma kif beda jidlam u beda risaq il-lejl, bdejt inħoss dwejja kbar li ma stajtx nissapporti iktar. U tija ratni illi wiċċi kien qalt li xi ġralek ġo. Jaqgħu trid tmur id-dar. Għattilha iva. U pruvat tikkonvinċini biex ma mmurx. U għaw il-kuġin, u issa tmorru torqdu, u l-lejl mbagħad jgħaddi malajr u fil-għodu tiġi. Leta. Xejn ma seta' jsabbarni ħaġa waħda biss rid dakinhar. Illi mmur id-dar. U tiju Ġużi miskin kellu poġġini fil-Land Rover, niftakar sotu noqogħdu fil-kabina wara, fil-kaxxa wara, ma dakinhar rikkibni fil-kabina, u bil-Kortoll nżilna s-sellum dik it-triq imwera bejn ix-xara u r-Rabat, għaddejna mill-witta żejta, it-tela talon u wasalna d-dar. Ħabbat fuq il-bieb tal-intrata, il-bieb aħdar tal-intrata, u ftit. Fetaħ il-bieb u kien hemm ommi u missieri niftakar fl-intrata. U malli rajthom qalbi straħet. U x'ġara minn dak il-ħin il-qudiem ma niftakarx iktar. Naf biss illi malli rajt l-omm il-missieri ħassejt dak il-ferħ, dak il-paċi. Issa ħossni tajjeb. U dik hija l-ħajja tagħna fuq id-dinja l-aħwa. Għaliex dak li ġara lill-apostli dak iż-żmien, żmien imbijat 2000 sena ilu, f'post imbijat minn hawn f'Iżrael, u f'kultura differenti ħafna minn tagħna, tgħidli x'inhi r-relevanza tiegħu għalina llum. Li għedin neħxu f'post differenti, fi żmien differenti, fera differenti, f'kultura differenti. Ngħidilkom ħares, bħalma huma kellhom qalbhom iddisturbata u mħawda, aħna wkoll jiġu momenti f'ħajjitna meta nħossuna imfixkla u mħawdin. Meta l-affarijiet ma jimxux bħas-soltu, f'dak il-moment tibda taħseb u tgħid imma x'inhu l-iskop ta' ħajti, x'in nagħmel hawnhekk. U l-unika tama li jista' jkollna hija tama li jagħtina l-Mulej Ġesu. Żewġ affarijiet jgħidilna. Jgħidlek inti temmen falla, emmen fiha wkoll. Naf li hawn l-inkwiet, kompli jafda fiha, żomm sħiħ miegħi, taqtax qalbek. U jgħidlek ħaġa oħra, jgħidlek isma' jiena qiegħed hawn qed inħejji post għalik. Stenna ftit ieħor, ħajasal il-mument, ħaniġi għalik, ħanġibek id-dar biex tkun mal-missier. U dak jagħtina kuraġġ. Issa meta qalilhom hekk l-apostli wieħed minnhom qallu Tumas qallu Sid ma nafux fejn sejjer, fejn hi l-ġenna propjament, fejn hi din id-dar tal-missier li qed issemmi. Ma nafx, ġeografikament ħadd minnha ma jaf fejn qiegħda. Allura qallu laqqas biss nafu fejn hi, kif nistgħu nkunu nafu triq. Minn fejn ħanaddu? U risposta ta' Ġesu
għamel dik l-istqarrija famuża tiegħu li għadha tidwis għallum. Għallu jiena hu t-triq. U l-verità. U l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier ħlief permezz tiegħi. Ġesu huwa t-triq. Kulħadd jixtieq imur il-ġenna. Issa jekk trid tmur hemmhekk, il-Mulej Ġesu jgħidlek biex tasal hemm trid tgħaddi minn din it-triq partikolari. U dik it-triq huwa jiena. Għaliex Ġesu huwa triq? Żewġ raġunijiet. Minħabba li Ġesu huwa liben tal-Alla u minħabba dak li għamel Ġesu meta kien f'din id-dinja. Żewġ affarijiet naħduhom waħda waħda. Min hu Ġesu? Ġesu huwa liben ta' Alla. Mhux wieħed mill-profeti, kien profeta. Iva kien profeta u kien jgħallem bħal profeti n-nies dwar Alla. Imma l-profeti qatt ma ppuntaw sabajhom lejhom infushom, dejjem ippuntaw sabajhom il-kliem tagħhom u t-tagħlim tagħhom lejn Alla. Ġesu differenti minnhom. Ġesu għallem lin-nies dwar Alla billi ippunta subajh lejn innifsu. Jiena hu l-ħobs. Jiena hu id-dawl. Jiena hu il-bib. Jien hu r-raj. Jien hu l-qawmien u l-ħajja. Jiena d-dilja tas-sewwa. L-enfasi kienet fuq. U l-apostli kien messhom fuq dan. Infatti Ġesu jinstema' dispjaċut meta wieħed minnhom Filippu qallu sidu rina l-Missier u jkun suffiċjenti għalina. X'qallu Ġesu? Kif wieġbu Ġesu? Qallu illi daqshekk żmien magħkom jien u frattant ma sirx tafni Filippu. Mbagħad qal dan il-kliem famuż min ra lili, ra lill-Missier. Trid taraf lil Alla, ħares lejn Kristu u taraf lil Alla. L-apostli għamlu 3 snin miegħu. Semawh ixandar il-verità. Raw il-ħajja perfetta tiegħu, impeccabbli bla dnub. Raw il-qalb ħanina tiegħu kif Ġesu ħen għal kulħadd tal-batut, tal-marit, tal-emerġinat. Raw ukoll jagħmel dawk il-mirakli, dawk is-sinjali biex juri li hu tassew dak li qal li hu liben tal-Alla. U raw jifeja il-morda, raw jikkalma il-maltemp, raw jikreja l-ħobs biex jitma' 5,000 ruħ, raw jqajjem saħansitra il-mejtin. U l-lut femuh sew meta Ġesu kien jikklejmja li huwa liben tal-Alla. Int qalulu tagħmel lilek innifsek daqs Alla. Ovvjament ħafna mill-lut m'hemmnux, imma l-inqas femuh dak li kien qiegħed jgħid fuq innifsu. U hawnhekk li Ġesu qed ifakkarhom. Tridu taraw lil Alla jien huwa xbija perfetta tal-Alla. Bħalma aħna naraw ix-xemx bid-dija tagħha, aħna lil Alla narfuh f'wiċċ Kristu. Kristu mela huwa triq għalant il-Missier għax meta narfu lilu għajduli intom inkunu għarafna lil Alla. Waħda tieni raġuni. Bin Alla ġie fid-dinja bħala bniedem ukoll. U Alla veru minn dejjem għal dejjem, imma wkoll fi żmien, f'punt fi żmien sar ukoll bniedem. Tajjeb? U ġie fid-dinja b'missjoni partikolari. Batu l-Missier biex jagħmel xi ħaġa li jebda bniedem ieħor ma seta' jwettaqha. Biex ikun il-fidwa tagħna. Jiġifieri biex aħna li konna mejtin fid-dnubietna, ħatja bid-dnubietna, Kristu jkun jista' bil-mewt tiegħu fuq is-salib ineħħi id-dejn li kellna aħna u dik li kien qiegħed jifridna minn Alla ċoe dnub ineħħih min-nofs u allura jiftaħ it-triq libera biex aħna nirrisqu lejn il-Missier. Pawlu jgħidha b'mod differenti jgħid hemm Alla wieħed u medjatur u jekk trid bridge tajjeb. Hemm pont wieħed li jaqgħad lil din l-art mas-sema, lil bniedem midneb ma' Alla Qaddiż. Hemm medjatur wieħed il-bniedem Kristu Ġesu.
li ta' lilu nnifsu b'fidwa għal ħafna. Dik ir-raġuni għalfejn Kristu huwa l-pont, għaliex kienu u l-impeccabli u li ma kellu ebda dnub li ħafu u dnubiet ta' niesu u pattalihom fuq is-salib darba għal dejjem u wara 3 ijiem qam il-mewt. Dik hija raġuni għalfejn Kristu huwa bin Alla. Kont ma' Michael u l-tim tiegħu il-belt il-ġimgħa l-oħra u fost in-nies li kien hemm dawn il-koppja, mhux koppja, żewġ nisa Irlandiżi. U mort inkellemhom. U kien hemm l-sketchboard u ħarsu lejja u kien hemm salib u kien hemm il-qabar void. U saqsejta. Għattilhom temnu fil-qawmien ta' Ġesu Kristu u qalu li jemnu. U għattilhom u s-salib temnu fih. Qalu li nemnu li Ġesu miet fuq is-salib iva. Ma għattilhom tifhmu għalfejn Kristu miet. U konna eżatt quddiem faċċata tal-bini tal-qorti l-belt. Għattilhom dan il-bini kombinazzjoni huwa il-Qorti ta' Ġustizzja ta' Malta. Għattilhom ejja nieħdu eżempju, ejja ngħid li jiena ksirt il-liġi. Għamilt waħda minn tiegħi. Jien naf xi ħaġa fit-traffiku, ksirt il-liġi waħda kbira u jtellawnu quddiem maġistrat. Il-maġistrat jara l-kawża tiegħi, jara l-fatti kif huma u fl-aħħar mill-aħħar jagħti d-deċiżjoni tiegħu u jikkundannani li jiena ksirt il-liġi. U allura x'ksirt il-liġi irrid inħallas piena, irrid inħallas 1,000 euro. U joħroġ is-sentenza ħati titħallas 1,000 euro. Imbagħad jinżel il-maġistrat minn fuq il-siġġu tiegħu u jiġi ħdejja. Jgħid issa m'għandniex maġistrat għalik. Jien issa ħabib ħankun għalik. Naf li m'għandekx biex tħallasom dawk l-1,000 euro. Awħa, tibtlek ċekk. Dar iċ-ċekk tista' tħallas il-piena li inti ħaqqek minħabba l-ksur tal-liġi tiegħek. Tilhom Ġesu fuq is-salib qiegħed juri l-imħabba tiegħu billi ħafuqu il-kastik li kien jistħoq lilna. U mid-dera ta' wiċċhom kien jidher ċar illi din kienet xi ħaġa li qegħdin jisimgħuha l-ewwel darba. U fuq wiċċhom der bħal ferħ. Għattilhom għalhekk Ġesu qal jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja u li ħadd ma jmur għand il-Missier permezz tiegħi. U minn hemm il-quddiem ma ġobhomx iktar. Għax qalu li le qalu li Kristjaneżmu tajjeb imma għaw ħafna reliġjonijiet oħra u kulħadd għandu il-mod tiegħu kif jasal għand Alla. U dispjaċini ngħid il-verità. Għax wara li fehmu x'ifisser is-salib, issa f'daqqa waħda ddeċidew li s-salib huwa wieħed mit-toroq li waslu għand Alla, mhux l-unika triq kif fil-fattu. U qabel ħallejthom qedtilhom isma', qedtilhom naf li din li qegħdin tgħiduli hija l-idea popolari llum. U li kulħadd hekk jemmen, li kulħadd imur għand Alla bil-mod bir-reliġjon tiegħu. Naħa l-oħra għandek il-kelma ta' Kristu. U qal jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja li ħadd ma jmur għand il-Missier. Tilhom fl-aħħar mill-aħħar tridu tażlu. Jew timxu skont il-fema popolari, jew inkella temnu lil Kristu. Tilhom però ħaġa hija ċerta. Li jekk il-fema popolari hija korretta allura Ġesu huwa giddieb. Imma jekk Ġesu hu l-verità, allura l-fema popolari li hemm ħafna toroq li waslu għall-ġenna hija gidba tax-xitan. Għamlu l-għażla tagħkom. U telqu l-hemm u jalla il-mulej jiftħilhom
moħħhom u qalbhom biex jagħtu każ il-kliem ta' Kristu u jemmnu lilu aktarx milli il-fema tad-dinja. U Alla jagħti lilna wkoll l-istess konvinzjoni li Ġesu hu t-triq li jwassal għand il-Missier. Ġesu qal ukoll jien l-verità u ħaġa tal-laċċja oħra. Jiena triq vera. Illum il-verità hija meqjusa bħala xi ħaġa relattiva li tfisser li kulħadd bażikament għandu l-opinjoni tiegħu, l-veduta tiegħu u tiegħi, perspettiva tiegħi hija korretta daqskemm hija l-perspettiva tiegħek. Anke jekk forsi tidher li ma naqblux ma' xulxin, kulħadd huwa kuntent bil-veduta tiegħu. Fit-teoloġija din tieħu din il-forma li Ġesu huwa wieħed mit-toroq li waslu il-ġenna u l-Induiżmu, l-Iżlam u l-Ateizmu, kull forma ta' filosofija kollha huma korretti. Ekki u xek, jekk kulħadd huwa korrett, allura ħadd mhu żbaljat u l-klejm ta' Ġesu fil-fatt mija vera xejn. Fil-moralità mbagħad tieħu forma differenti din is-sens ta' li l-verità hija xi ħaġa relattiva illi inti għandek l-istil tal-ħajja tiegħek u inti għażilt mod ieħor. Inti temmen illi l-familja għandha tkun mibnija minn raġel u marra illi jagħtu kunsens li xulxin li jgħixu flimkien. Jiena inti għandek veduta totalment differenti, ma jen nittolleraw li xulxin kulħadd u tajjeb u ħadd ma nistgħu niġġudikaw il-ħadd u ħadd ma tista' tikkundanna lil ħadd. Din hija l-idea tal-verità hija xi ħaġa relattiva, okay? Imma li hu interessanti hu dan illi dan il-bniedem modern li għandu din l-idea tal-verità mhux konsistenti miegħu innifsu. Mela meta qed nitkellmu fuq Alla u fuq il-moralità kollox jgħaddi. Imma mbagħad immort tal-ħanut u xtrajt oġġett li jiswa 20 euros pereżempju u lil kaxxier tajtu 50 euro. U l-kaxxier taħlura bħala bqija ta' 10 euro flok 30. U inti dan jgħidlu isma' ħi naħseb li tajtni ħażin ta' tittatini 30 u dan iwieġbek isma' ħabib tiegħi. Inti għandek l-opinjoni tiegħek, jien għandi tiegħi. It-tnejn korretti u mallumikx jekk ikollok aptit taqbdu tħabbat l rasu ma' ħajt, le? Jew inkella jekk tmur l-airport. Ejja ngħidu mmorru l-airport, dar bniedem relattiv, li għalih il-verità isa chewing gum, tiġġebbeda kif trid inti. U dan għandu rrid imur Londra pereżempju, x'jagħmel kif jasal Londra? Jaqbad any gate li jsib 1, 2, 3 kun hemm xi 12. Mmur f'waħda minnhom mhux kollha jwaslu għal Londra. Jgħidlek le dak għal Stockholm, dik l-idea tiegħek. Jiena naħseb li twassalni Londra. Mur. U tara mbagħad fejn tasal. Ġifieri fil-waqt li qegħdin f'affarijiet l-aktar serji fir-relazzjoni tagħna ma' Alla u fil-moralità kif inġibu ruħna, jippretendu huma relattivi kollox jgħaddi, imbagħad f'affarijiet ħafna inqas importanti hemmhekk imbagħad il-verità ssir assoluta. Imbagħad nibdew nitkellmu fuq tajjeb u ħażin u fuq veru u fuq fals. L-aħwa il-verità mhix plastisin. Ma tistax iġġebbidha kif trid inti. Il-verità hi blata soda, li hi. Affarijiet jew statements li huma kontradittorji għal xulxin ma jistgħux it-tnejn ikunu vera. Ma tistax tgħid jien nemmen f'Alla u jien ma nemminx f'Alla u t-tnejn huma korretti għax dawn huma pożizzjonijiet antagonisti għal xulxin jekk hemm Alla allura l-ateizmu żbaljat. Imma jekk l-ateizmu hu korrett allura l-eżistenza f'Alla mhix vera, ma tistax ikollok it-tnejn f'daqqa dak li qed ngħid. U Ġesu Kristu jew bin Alla kif qal li hu, jew inkella mhux bin Alla, imma tittażel, ma tistax tgħid le ma inti bħala Kristjan tgħid li bin Alla. Jiena bħala jien naf Musulmani jew bħala ma nqisux bħala bin Alla u inti tajjeb u jien mhux tajjeb, le xi ħadd minna l-aħwa għandu żball. U Ġesu matul l-Evanġelju
L-Evanġelju huwa mibni, l-Evanġelju ta' San Ġwan, biex jikkonvinċina li Ġesu bin Alla. Kemm il-kliem li qal, kemm il-ħajja tiegħu, kemm il-mirakli li huma deskritti għalina tal-ħobs, ta' meta qajjem il-Lażru, ta' meta mexa fuq l-ilma, ta' meta ta' daw l-lami, huma maħsuba biex jikkonvinċuna illi dan Ġesu dak li qal fuq innifsu u vera. U l-aħħar prova li jagħtina jgħidu li x'inhi. L-aħħar prova hija il-timbru tal-Alla l-missier meta qajmu minn bejn l-imwiet. Għax kieku ma kienx dak li qal li hu, allura Kristu illum kull huwa ftit għada minn mermer ġo qabar ġo Ġerusalemm. Imma l-fatt li l-qabar ta' Ġerusalem u vojt u Ġesu u ħaj għaliex dak li qal fuq innifsu u minnu. Ġesu u bin Alla, Ġesu u it-triq, Ġesu u il-verità, Ġesu u ġenwin, Ġesu huwa dak li qal li hu. Issa naf li hemm nies li mhux se jemmnu għadin, u wieħed li forsi għadu ma jridx jemmen, il-talba tiegħi hi jalla l-mulej jiftaħlek għajnejk, iftaħ l-Evanġelju, aqra l-Evanġelju u jalla l-Ispirtu Santu jikkonvinċik dwar din il-verità. Imma insa dan il-nonsens illi tajt, illi u iva nemmen u ma nemmix ma tagħmilx differenza. Tagħmel differenza bħal meta għandek wieħed marid marda terminali u jiġi il-professur jgħidu isma' din hija l-mediċina għalik. Hu dawt fih. Għandu żewġ options. Jew illi ma jemminx u ma joħodix. Jew li jemmen u joħodha. Issa, il-fatt li jemmen u ma jemminx ma tagħmel l-ebda differenza fuq il-fatt li dik hija l-mediċina li tfejjaq minn dak il-marda. Il-verità ma tinbidilx jekk inti taċċetta jew ma taċċettaħiex. Ġesu u bin Alla, avolja n-nies tad-dinja kollha ma jemmnux fih, għax dak li hu verità. Imma li jinbidelu x'jiġri minnek. Għax jekk inti dik il-mediċina ma toħodiex, allura l-marda taġa fik se taqirdek u toqtlok. Ma jekk toħodha, allura mbagħad tagħtik il-ħajja. U għalhekk il-Bibja tgħid illi dak li jemmen fl-iben għandu l-ħajja ta' dejjem. Imma dak li ma jemminx fl-iben ma jarax il-ħajja. Iżda l-għada tal-Alla jammar fuqu. Tinnotaw waħda minn tnejn, Ġesu u l-iben tal-Alla. Hemm dawk li jemmnu u dawk li ma jemmnux. Il-dawk li jemmnu jirċifu l-ħajja ta' dejjem. Il-dawk li ma jemmnux jirċifu l-għadab tal-Alla. Ġesu huwa triq l-aħwa, Ġesu hu l-verità. Ġesu huwa finalment il-ħajja. Ġesu huwa l-ħajja. U għal-ħajja x'kien mill-eternità mal-Missier u mal-Ispirtu Santu. Ġesu huwa l-ħajja huwa l-għajn tal-ħajja, is-sors ta' kull ħajja. Fil-bidu kienet il-kelma, u l-kelma kien ma' Alla u l-kelma kien Alla. Kollox sar bih, u xejn ma sar mingħajru milli sar. Fih kienet il-ħajja. U allura kienu li ta' il-ħajja lil kull bniedem, kienu li ta' il-ħajja. Kienu li ta' il-ħajja lili. U għu li qiegħed iżommni ħaj. Imma aktar mill-ħajja fiżika, Ġesu ġie f'din id-dinja bħala bniedem, għex ħajja perfetta, miet fuq is-salib bitpattija d-nubiet tal-poplu tiegħu għam belluwiet biex ikun is-salvatur ħaj ta' dawk kollha li jemmnu fih. Allura f'dan is-sens Ġesu huwa l-ħajja eterna għalina, u li jagħtina il-qawmien, u li jaħfrinna d-nubietna, u li jwarrab minn nofs id-nubiet tagħna biex iħabbibna mal-Missier. Fil-Bible study l-erba rajna dak il-vers mis-salmi fejn jgħid is-salmista jgħid lill-Alla quddiemek hemm il-milja tal-ferħ fuq lemintek hemm għaxqa għal dejjem. Quddiemek Alla fil-preżenza tal-mulej hemm il-ferħ għax Alla hu imbierek. Alla hu ferħan. U meta toqrob lejh inti bla ma trid idduq mill-ferħ tiegħu. Titbiegħat minnu. Inti tkun qed titbiegħat mhux biss minn Alla, imma tkun qed titbiegħat ukoll minn dak li qalbek tant tixtieq. Għax min fid-dinja jgħidli, min fid-dinja ma jixtieqx li jkun ferħan? Kulħadd jixtieq ikun ferħan.
Mara id-dnub kemm hu qarrieqi. Id-dnub illi huwa pis fuqna għax huwa l-ħtija li fajnejna Alla edha żommna l-bot minnu, il-ġustizzja tal-Alla ma tħallinix nersqu leh, imma d-dnub ukoll għandu effetti ieħor fuqna. Id-dnub jagħmina nixtiequ l-ferħ, imma l-bniedem u din hija l-istorja tal-umanità. Il-bniedem kullimkien ifittex il-ferħ, kullimkien ħlief falla. X'ironija kbira. Irid jixrob, hemm lajn tal-ilma ġieri, idawwar wiċċu u daru lejn lajn tal-ilma u jħares fid-deżert u jmur jimxi fid-deżert biex isib qatra ilma. Taħsibx illi mingħajr Kristu tista' tgawdi l-ħajja. Kristu hu l-ħajja, jekk m'għandekx liben m'għandekx il-ħajja. Kull m'għandek hija biss eżistenza. Iva, fittex il-sodisfazzjon tal-ħajja, fitxu fl-istudju u fil-li tgħaddi fl-eżami, u forsi fil-li tiżżewweġ u jkollok familja, fitxu fil-karriera, fitxu f'ħafna flus, u dak kollu li l-flus tista' tixtri bihom. Fitxu fejn trid, fitxu fil-familja f'affarijiet li huma fihom infushom ħżiena, f'affarijiet li huma tajbin, fitxu fejn trid, imma min tista' ssibu għax il-ferħ, il-ħajja tinsab biss f'Alla. Il-bniedem taf xiex irid lotjiet tal-Alla, imma ma jridx lill-Alla. Il-bniedem iqis lill-Alla bħal ħaddiem tal-bolt. Irid li jġiblu il-kaxxa bl-ikel, imma lilu m'għandu l-ebda relazzjoni miegħu. Alla jagħtina ħafna lotjiet, imma lotjiet huma biss simboli tal-imħabba tiegħu biex jiġbidna leh, biex iressaqna leh, biex insibu il-kuntentezza u l-ferħ tagħna fih. X'inhi l-ħajja li jagħtina Kristu? Fi Kristu aħna nsibu il-ferħ ġenwin, fil-Kristu nsibu l-paċi mal-Alla, nsibu il-paċi fil-qalb tagħna. Iva, f'din id-dinja xorta waħda se ngħaddu minn ħafna nkwiet u trabil. Kristu ma wedniex ħajja lussuża f'din l-art. Anzi wedna wissina bil-kontra li rridu ngħaddu minn ħafna tribolazzjonijiet. Ma jimpurtax, fil-inkwiet tal-ħajja maħniex weħidna, wedna l-preżenza tiegħu magħna permezz tal-Ispirtu. Imma finalment, il-ħajja fi Kristu hija ħajja ta' tama, għaliex Kristu wedna li se jmur fid-dar tal-missier, jipprepara post għalina u jerġa' jiġi u joħodna għandu biex fejn ikunu aħna nkunu miegħu ukoll. Taf xolqotni minn din l-istqarrija ta' Ġesu jien u t-triq il-verità u l-ħajja? L-ewwel kelma, jien. Il-Kristjaneżmu mhux sempliċement reliġjon oħra, mhux filosofija ta' ħsieb, mhux set ta' regoli, mhux set ta' tagħlim. Iva, hemm tagħlim, hemm regoli, hemm filosofija ta' ħsieb. Imma l-Kristjaneżmu finalment meta tasru huwa persuna. Jien hu t-triq, jien hu l-verità, jien hu l-ħajja. Din hija l-ħajja ta' dejjem qal Ġesu li jarfu lilek Alla waħdek veru. Għax Alla hu imħabba. U meta inti għaraft lil Alla sibt l-imħabba. Dak li l-qalb tiegħek tixtenna għalih u fl-imħabba ssib il-ferħ. Li jarfu lilek Alla waħdek veru. U l-Ġesu Kristu li intibat. Għaliex żied u l-Ġesu Kristu li intibat? U jekk forsi ma tafx ir-risposta, nistħajja li Ġesu jgħidlek hu stess. Ilni daqshekk żmien magħkom jien u frattant ma sirtx tafni. Għax min ra lili, ra lill-missier. Meta inti taraf li Ġesu Kristu u temmen fih u tafda ħajtek fidejh, Ġesu jsir għalik it-triq tiegħek, il-verità għalik u l-ħajja tiegħek. Amen.